اليوتيوبر تارزان على برنامج ميكزون فيماكم هنكون نتكلم وندiscutu dwar il-logħba tal-bieraħ bej West Ham u Arsenal il-logħba tal-Carabao Cup. Għal-hemm il-kompetizzjoni bla dubju rridu nagħtu l-mertu kollu l-West Ham għal-mod kif bdew jilagħbu. Vera ma tantx kienu daqshekk perikolużi f'qaltul tajm tal-logħba, biss però it-tliet goals li skurjawna verament kienu ġej minn azzjonijiet diretti. L-ewwel goal rajt ġie minn set piece, però ġiex goals l-oħra ġmiel ta' goals li goal ta' Kudus u ta' Bowen li prattikament għalaq il-logħba. Hija umiljazzjoni vera hija l-Carabao Cup u ħafna nies forsi jgħidu hija tazza li mhux daqshekk importanti, biss però kompetizzjoni bħal di huwa sabiħ ukoll li terbaħha x'inhi hija tazza, ġifieri. U hija kompetizzjoni fejn tista' tilgħab u tipprova tbiddel it-tim u tilgħab players li mhumiex jilagħbu regolari fil-league. Biera ħajna Ramsdale, rġajna bejn l-astit tat-tim tal-Arsenal. Jiddispeċini ħafna għal Ramsdale għal-mod ta' kif sofra l-ewwel goal speċjalment u l-mod ta' kif sofra l-attakki ta' West Ham. Ma ħriġniex bl-aqwa 11 s'intendi, biss però kien hemm players minn starting 11 ukoll biex ngħidu kollox. Nemmen ukoll li jaf tkun ħaġa pożittiva wkoll għalajna nistgħu niffukaw iktar fuq il-league issa wkoll. Għandna logħba importantissima ħafna u logħba jibsa fil-league li ġejna nhar is-Sibt ħadha ma' Newcastle away. Kulħadd jaf li Newcastle home huma tim verament diffiċli. Rebħu wkoll il-bieraħ taw 3 United minn away ġew Trafford. Ġifieri żgur li ħadd tkun logħba interessanti u logħba diffiċli ħafna. West Ham kienu ġej minn ġiex telfiet ukoll. West Ham kienu iktar kawt u dieru li jridu iktar ir-rebħa minna. ħarreġ b'11 tista' tgħid bitlet warti tal-11 ukoll. Aħna biddilna wkoll kien rajna Kivior, Ramsdale, Havertz u Jorginho. Xettiku fuqhom għal-mod li huma tnejn jilagħbu flet. Havertz kellu l-ewwel ħaf verament pożittiva. Kien tajjeb ħafna kien jirbaħ il-blan ukoll. Però tina ħaf naqqas kemm xejn. Rajna Nelson, Trossard u l-Linketja. Fl-ewwel ħaf ukoll kienu tajjeb ħafna. Biss però fit-tina ħaf nemmen li ma sfruttajniex u ma ħloqniex ċertu attakki apparti l-aħħar gowl ta' Odegaard li x'indaħal u nbidlilna għall-logħba. Biss però West Ham fl-opinjoni kienu l-aqwa tim u bla dubju żgur l-riżultat kien jagħmel idhom. Kif diġà qed West Ham kien dejjem jinġix telfiet, ġifieri dik kienet statement minna l-jom kienet importanti wkoll għall-konfidenza u għall-moral biex iġorru l-moral. Huwa tim perikolus ħafna u tim tajb ukoll ma nistax ngħidu li mhumiex tajbin. Biss però nemmen li aħna wkoll armejnija l-logħba mhux ħanejdlek jekk hux apposti jew le, daw fl-aħħar mill-aħħar huma professionals żgur li ma nemminx li jaħjarmu logħba hekk. Però rġajna konna slow ħafna fil-build-up tagħna.
speċjalment fit-tinaħaf, it-tinaħaf inesistenti, inqasmu, static passing, mhux dak il-pass and create movement u create space. Konna naif ħafna wkoll rġajna. U dak il-stil ta' futbol li konna labu fil-bidu tal-istaġun, biss però biha erbħu, għalkemm nilagħbu hekk, però l-bieraħ ir-riżultat kien differenti u bla ebda dubju żgur li ma kienx ħaqna xejn li ngħaddu. ċertu l-biliet ukoll rġajna, rajna Fabio Vieira, li beda, Fabio Vieira ħal-logħba ma' xevet kien vera influenti, però l-bieraħ ma kellux logħba pożittiva xejn u żgur li nemmen issa li hemm Smith Rowe reġa' mweġġa, nemmen li Fabio Vieira jaf iġi ċans li jilagħbu man Newcastle. Havertz Jorginho kif diġà għedt, Kiwior, Gabriel Magalhaes, Zinchenko wkoll ma tantx kellu logħba pożittiva. Ben White ukoll l-istess bħal Zinchenko, kienu verament soft id-dejn li huma, ma rebħux 50-50 ball. Biss però ma nistgħux nieħħulhom il-mertu x'huma players importanti u tajbin ħafna xorta fl-opinjoni tiegħi u konna naħfulhom għal din il-logħba, nemmen li għall-logħob li ġejjin żgur ħajkunu tajjeb jerġgħu u m'għandix dubju li ħajtgħallmu minn din il-logħba. Hija telfa li tweġġana fl-istess ħin hija tazzalli jekk tirba' ta' Agost ukoll ħaġa sabiħa u żżid mar-Roll of Honors fil-klabb, biss però nemmen li dis-sena żgur it-target ħajja jkun il-League. Għandna fil-logħbu ukoll x'nilagħbu, għandna l-logħba Champions League rġajna, ġifieri dawn huma logħbiet importanti. Rridu nistennew u naraw kif ħadmu reazzjoni tardija issa għall-logħba ta' Newcastle u mbagħad il-home leg ma' Seville f'Champions League. Għandna l-injuries rġajna wkoll, għandna Jesus, Partey, Timber ukoll u hemm Smith Rowe issa li ħanżidu mal-lista tal-injuries u jalla ma jdumux jerġgħu jkunu magħna. Dak kien kollox minn naħa tiegħi. Sandu għal-reklami, kif niġu għam il-reklami, ħanaraw il-Brady biex jagħti l-analiżi tiegħu fuq l-logħba tal-United ma' Newcastle fl-Carabao Cup. Grazzi, nżammi kulħadd. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru.
Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nissellem l-semmija kollha tal-Kamra Sportiva u ħanibdek jiena llejla. Propju fis-26 ta' frar li għadda fil-finali tal-Carabao Cup, Manchester United konna erbaħna ġewwa Wembley lil Newcastle bl-iskor ta' 2-0 u kienet l-ewwel tazza li United irbaħna wara tista' tgħid 6 snin. Issa llum l-ewwel ta' Novembru Manchester United ġew umiljati manant Newcastle, il-finalisti ġewwa Old Trafford. Barra minn hekk United f'temp ta' 3 ijiem f'żewġ partiti soffrew 6 goals u ma niskurjawx ballun wieħed. Jiena m'iniex ħanqod nidħol f'analiżi dettaljata kif il-players labu u forsi seta' sar aħjar għax ninsab id-disgustat. Kulħadd jaf min segwa l-partita dejt nisma' l-supporters b'vuċi waħda sacked in the morning, ġifieri preferenza għal coach Erik ten Hag. Kif il-partitari kollha tal-futbol jaf li hemm il-problema tal-ownership bħalissa għax il-Glazers ma xtaqgħux ibiegħu il-klabb lix-Sheikh Jassim u qed jissemma li jieħu over il-klabb jixxi minority stake għalissa ovvjament il-Glazers ħajbqgħu jmexxi imma eventwalment jieħu l-kaffideħ Sir Jim Ratcliffe li s'issa ta' ma konkretizzax ruħha uffiċjalment. Però din mhijiex skuża li l-issue tat-takeover qiegħda taffettwa daqshekk il-performance fil-pitch. Kien hemm mumenti li fi żmien il-Glazers li jiena wkoll kontra t-tmexxija tagħhom fejn United irnexxilna nġibu suċċessi. Imma naħseb jiena li bħalissa il-bniedem fiċ-ċentru tal-attenzjoni ovvjament meta jiġu dawn ir-riżultati negattivi huwa il-coach. Jiena kont wieħed minn dawk li s-sena l-oħra dejjem kont favur Erik ten Hag. Għamel deċiżjonijiet istaġun li għadda li jiena kont ħafna favorihom bħal is-suq ta' trasferimenti, il-players li konna firmajna s-sajf li għadda, qed nirreferi għas-sajf 2022, tista' tgħid kollha ħallew b'xi mod jew ieħor impatt pożittiv. Però dan is-sajf naħseb l-affarijiet jidhru urew xorta oħra. Mhux ħareġa' ngħid l-istess, mhux ħanqod nagħmel analiżi ta' kull akkwist li sar dan is-sajf, però ma jistax ikun li nibqgħu niġu mhux nitilfu imma umiljati. Umiljati ġew Old Trafford. L-aħwa sena oħra kull ma tlifna ġew Old Trafford kienet logħba waħda, l-ewwel logħba ta' Erik ten Hag uffiċjali. Immissa u terġa' għatfa dan-lobiet kemm ġifieri fit-tazzi li ħan ikkummenthom jiena kif ukoll anke fil-kampjonat ħa naraw timijiet ta' ċertu stoffa li għad iridu jiġu jilagħbu iżuruna ġew Old Trafford u b'ċans kbir li jirbħulna. Jekk ovvjament nibqgħu nilagħbu nagħtu dawn it-tip ta' performances. Il-lejla Erik ten Hag oġbu jħalli lil Marcus Rashford u Bruno Fernandes għax ovvjament il-medja u l-partitari bdew jgħidu li huma u il-problema għax dawn huma żewġ players li Erik ten Hag li nafuhom jipperformjaw tajjeb ħafna, they are underperforming u r-riżultat il-lejla xorta ma wasalx.
Jiena fil-fema tiegħi li naħseb at this stage Erik ten Hag tilef id-dressing room. Iwa kontra qalbi ma tantx qed nara rimedju x'jista' jsir. U fil-fema tiegħi jekk infallu nhar is-sibt li ġej fil-logħba li għandna li mhijiex faċli away kontra Fulham ġewwa Londra, naħseb li jiena Erik ten Hag ma tantx għandu ħajja twila bħala coach ta' Manchester United. Però kif dejjem ngħidu alla fine meta jibdew jiġu dawn ir-riżultati il-coach huwa li jeħel u jiena kont nerġa' nibqa' ngħid li Erik ten Hag għamel affarijiet tajbin fil-klabb ta' Manchester United u sal-ġurnata tal-lum iva hemm inġelis fil-tim tal-Manchester United u hemm inġelis li vera jinħassu. Nerġa' nsemmi kif semmejta fil-recording il-ġimgħa l-oħra l-inġeri tal-Luke Shaw li qed timpattana ħafna kif ukoll anke il-leader tad-difiża Rafael Varane li fil-partita ma' Manchester City kien bil-qiegħda u llum laqqas biss kien majjat u ma nafux għal liema raġuni. Forsi wara dan il-recording jiena nidħol fil-medja u nara spjegazzjoni minn Erik ten Hag jew xi spekulazzjoni mill-medja għal xiex Varane ma kienx majjat. Varane huwa l-leader ta' Manchester United fid-difiża u nistgħu ngħidu li d-difiża ta' Manchester United meta ikun Varane kemm Maguire, Lindelof, anka meta kemm nafsiktu lil Lisandro Martinez, dejjem kienu jsiru ċertu żbalji. Issa jekk ovvjament Varane ħajbati bl-inġeri sew iħoss lil coach li żmienu għadda x'dan is-sena li ġejja jalaq 31 sena ġifri madu għal-futbol madu żgħir. United iridu jaħsbu biex jimorru fil-suq ta' trasferimenti u jinvestu f'difensur ta' kwalità għolja u mhux difensur li jiena nqisu second class, first class defender, qed insemmi first class defender li hu bħal Virgil van Dijk li ġi saf moħħi ta' Liverpool, bħal m'għandhom Manchester City, Ruben Dias, bħal mu ovvjament issa għada jew pitada diġà nafu xi jsarra f'Gvardiol jgħidu dak it-tip ta' difensur. Jiena mhux ħanejt iktar fuq din il-partita tal-mistija il-mod kif tiddefendi t-titlu tal-Karabaw. Nafu li diġà iċ-ċansi sal biex niġu mal-ewwel 4 postijiet u li daw isarfu f'post fil-UEFA Champions League huma jbsin ħafna avolja għadna nibdew Novembru. Nafu wkoll li fil-UEFA Champions League ma tantx ħajja twila għax jiena fl-opinjoni tiegħi ikolli nagħżel l-iktar probabilità hija li mmorru inkomplu l-avventura tagħna fl-Europa League għax tlifna logħba li se tattatna l-kwalifikazzjoni ma' Galatasaray home u issa jridu morru nilagħbu away. Nafu wkoll li l-FA Cup li ovvjament issa nibdew f'Jannar it-tragward biex naslu huwa verament qiebes għax ovvjament timijiet bħal Manchester City jagħtuha priorità. Allura x'ħajfdal issa lajna daqshekk ukoll li ċedejna l-armi jew ċedejna kollox fil-Carabao Cup x'jonqos
alright, maybe jiena tnaġġel. Nerġa' ngħid, is-season għadu laqqas sadda nofsu, ġifieri l-affarijiet jistgħu jduru u jduru għall-aħjar. Però jifidru l-affarijiet ma nafx. Nixtieq nagħmel avviż is-sibt li ġej fil-logħba li għandna kontra Fulham fis-9:30 il-Manchester United Club Malta ħajospita l-ex attakkant ta' Manchester United qed nirreferi għal Bulgaru Dimitar Berbatov. Il-bibien jiftħu fil-11:15 u il-membri kollha huma mħeġġa li jattendu għal din l-attività u nisperaw li aħna il-membri ħanaraw ħajkonna l-opportunità li naraw din il-logħba ma' Dimitar Berbatov għalmenu nġibu riżultat tajjeb u riżultat iktar importanti li jkun ta' rebħa. Dawk jiena nalaqgħu. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm ta' Mixzone li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u kif ukoll The Barber Room. Dan ir-recording kif ukoll ir-recordings ta' qabli ħajkunu qegħdin fuq il-mezzi soċjali tal-YouTube u l-programm li jmiss ikun biex niftehmu fej il-kollega tiegħi Lorjana Brinkat ħatgħid il-programmi li ħajkollna għal-ġimgħa li ġejja. Jiena ngħidilkom il-lejl it-tajjeb, fit-tajjeb u fil-ħażin, Glory, Glory, Man United.